L-awtopsja fuq il-katavru li nstab maqbud f'qasma bejn il-blat fl-akwati tal-aħrax tal-Mellieħa kienet waħda inkonklusiva. Il-esperti forensiċi se jkunu għalhekk qegħdin jagħmlu aktar eżamijiet sabiex tiġi stabilita il-kawża tal-mewt għalkemm fuq il-katavru instabu diversi daqqiet ta' sikkina. Il-pulizija tqis is-sejba tal-katavru x'aktar ta' Pawlu Grek ta' 47 sena minn Naxxar u li kien ilu rapportat nieqes aktar minn ġimgħa bħala qtil. Minkejja li hemm indikazzjoni ċara illi l-katavru jista' jkun ta' Grek u dan wara li l-pulizija sabu l-karozza tiegħu Isuzu Gemini ipparkjata taħt is-siġar ftit il-bogħod minn fejn kien hemm il-katavru, il-pulizija qalet illi il-katavru għadu mhux identifikat. Dwar dan il-każ il-pulizija qalet li qed iżomm taħt arrest Russu ta' 46 sena. Ir-raġel li jgħix il-Gżira kien l-aħħar persuna li kien fil-kumpanija ta' Grek. L-aħħar darba li der Pawlu Grek kien il-ħamis l-10 ta' Ottubru għal ħabt tas-6:30 ta' filgħaxija f'Buġibba. Il-ġurnal l-Orizzont is-Sibt irrapporta li mill-istħarriġ li għamlet il-pulizija jirriżulta li r-Russu telaq mill-Malta l-għada illi Pawlu Grek eb u għamar lejn Katania imbagħad il-Latvja sakemm wasal ir-Russja. Ir-Russu irritorna Malta fis-16 ta' Ottubru fejn ġie arrestat mal-wasla tiegħu fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. L-iżviluppi dwar dan il-każ seħħew il-ġimgħa filgħodu meta l-ħabta ta' l-10 l-pulizija sabu l-karozza ta' Grek ipparkjata taħt is-siġar fl-aħrax tal-Mellieħa. Minnu fih bdiet tfittxija fl-akwati u ftit wara bdiet tinxtam riħa tinteni li kienet ġejja minn qasma fil-blat. Fqih il-blat kien hemm żewġ boros suwed ta' żibel li meta l-pulizija tellawhom innutaw li kienu imċabsin bid-demm. Dawn ittieħdu fil-laboratorju forensiku fejn kien ikkonfermat li d-demm huwa uman. Għaldaqstant issoktat it-tfittxija u iktar l-isfel fil-blat deret ras ta' persuna. Il-katavru kien madwar sular l-isfel u t-tella minn fejn kien madwar 3 sigħat wara għal ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar. Fuq il-post fejn saret is-sejba marru diversi uffiċjali għolja tal-Pulizija fosthom il-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zamit, id-Deputat Kummissarju Joe Kakija, kif ukoll l-Assistenti Kummissarji Pierre Calleja u Raymond Zamit. Il-Maġistrat Carol Peralta qed imexxi l-inkjesta.